Tard l-4 bil-lejl twasslu Malta 9 immigranti feruti b'tiri ta' arma tan-nar. Għad mhux magħruf x'wassal biex dawn l-immigranti sfaw feruti iżda minn informazzjoni li kiseb One News jirriżulta li dawn x'aktarx kienu fil-mira tal-Libjani li fetħu in-nar fuqhom huma u jaħarbu mill-Libja. Dawn l-immigranti ġew salvati mill-forzi armati minn fuq dajsa li fuqha kien hemm mill-inqas 300 immigrant. Id-dajsa ġiet interċettata mill-forzi armati ta' Malta madwar 45 mil nautiku il-barra minn Għawdex. L-ewwel 3 immigranti twasslu Malta permezz ta' helikopter li niżel fil-bażi tal-ajru tal-Forzi Armati għal ħabta tad-9 ta' bil-lejl. Nifhmu li dawn l-immigranti qed isofru minn feriti serji ta' arma tan-nar iżda mhumiex fil-periklu tal-mewt. Aktar tard bil-lejl inġibu Malta 6 immigranti oħra illi l-kundizzjoni tagħhom ġiet deskritta bħala waħda serja u jinsabu fil-periklu tal-mewt. L-immigranti ttieħdu Mater Dei taħt skorta kbira ta' pulizija. Sorsi li tkellmu ma' One News qalu li għadu mhux magħruf jekk l-immigranti li hemm fuq id-dajsa humiex se jinġibu Malta. Madankollu l-istaff fid-Dipartiment ta' l-Emerġenza f'Mater Dei jinsabu fuq allert massima minħabba l-ammont ta' immigranti li jistgħu jiddaħħlu f'pajjiżna.